Ftit tas-sigħat wara li Bernard Grech ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista, 3 kunsillieri nazzjonalisti f'lokalitajiet differenti ħabbru li qed jitilqu mill-partit. Deborah Mifsud, kunsilliera fuq Birkirkara, ġiet irrappurtata mis-sit Lovin Malta li rriżenjat mill-Partit Nazzjonalista. Fid-dawn li Adrian Delija m'għadux kap nazzjonalista, Mifsud se tkun indipendenti fil-Kunsill Lokali Karkaris. Ma sit Lovin Malta Mifsud qalet li Delija ma kellux jitqaċċat u kellu jibqa' għal 5 snin. Illi nazzjonalista mitwelit iżda issa dan il-partit lanqas jintaraf, qalet Deborah Mifsud. Żidet tajtek, Lorenz Gonzi kien jgħidilna li gvernijiet laburisti iġaluk tistħli jint Malti, imma llum jien nisti ngħid li jien nazzjonalista. Spjegat kif Delija sab min irid jeqirdu u tfixkil kbir minn nies li huma viċin l-eks kap Simon Busuttil. Għalfejn dan kollu, staqsiet Mifsud li saħqet li Bernard Grech eret il-karriera politika tiegħu u kellu jistenna sa wara l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Sostniet li mhux tab xejn li l-Partit Nazzjonalista tilef 10 elezzjonijiet konsekuttivi b'distak kbir. Intant fuq il-profil tagħha fuq Facebook, Dorjana Portelli, kunsilliera nazzjonalista fuq Birżebbuġa u xandara ta' Net News, qalet ukoll li qed warrab b'mod immedjat. Meta per prinċipju dak li jsir sfaċċatament ċar kristall quddiem għajnejja ma jkunx konformi mal-valuri li nħaddan, jien ma nitradix, jien ma nfixkel fl-ebda mixja, ma nirkeb l-ebda karru, ma nikdibx, ma nfarrak l-ebda familja, ma nkisser l-ebda individwu. Għalhekk inwarrab u b'mod immedjat. Kitbet Portelli li hija magħrufa kemm kienet tappoġġja lill-eks kap Adrian Delija. Minna l-oħra, Charmaine Aquilina, li telet fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tal-Marsa, ukoll ħabbret li rriżenjat mill-partit u issa se tibqa' bħala kunsilliera indipendenti. Fuq il-profil tagħha fuq Facebook bħal oħrajn li ħassewhom diżullużi li Delija twarrab u l-establishment ħamel ġdid ir-riedni tal-Partit Nazzjonalista permezz ta' Bernard Grech, Aquilina pubblikat dak li batet lis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Francis Zamid Dimek. Li Zamid Dimek qaltlu li qed tagħti riżenja tagħha b'mod immedjat bħala kunsilliera lokali fil-Marsa fisem il-Partit Nazzjonalista u li issa se tirrappreżenta l-lokalità tagħha bħala kunsilliera indipendenti. Intant safti tal-ħin wara li der ċar li Delija tilef l-elezzjoni, fuq il-medja soċjali spikkaw messaġġi ta' attivisti nazzjonalisti li dikjaraw li mhux se jibqgħu jappoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista. Bi kliem bħal spiċċajt int u jien spiċċajt miegħek. Tersqulix lejn il-bib u ibqgħu għamlu l-ħsara lill-Partit u lil Malta. Bosta attivisti nazzjonalisti wrew l-għadab tagħhom għal fatt li Delija tqaċċat mit-tmexxija. Attivista nazzjonalista oħra kitbet hekk. Jien għedlek meta ltqajt miegħek li jew int jew ħadd. Issa s-sitt voti tagħna għal ġol kexxun, mhux se nivvutaw għal min tradixxa lilek u lilna. No Delija, no vote. Ħaddieħor tella ritratti ta' testieri nazzjonalisti b'envelope indirizzat lil Partit Nazzjonalista u kiteb dan il-kliem: Spiċċa kollox għalija, ma rridx inkun parti mill-ħdura ta' nies li ħajmexxu. Ħaddieħor kiteb: Issa tirċivu t-tessera lura u kien hemm min kiteb vot ieħor il-Partit Nazzjonalista ma jieħux minn għandi. Kumment ieħor li spikka kien dak li seta' baqa' kap Simon Busuttil mill-ewwel minflok bidlu l-istatut.